كيف بħalissa ninsa paddej billaqat ma' n-nies li stess nies jistaqsuni għal xiex tħalt fil-politika. Tħalt fil-politika biex inkun ta' servizz lin-nies u mhux biex ninqeda bin-nies. Tħalt fil-politika biex inservi lin-nies u mhux biex nisserva bin-nies. Biex ngħin lin-nies u mhux biex inxekkel lin-nies. Dan kollu qed nagħmlu b'enerġija pożittiva, b'enerġija żagħżugħa, b'animu u spirtu li rridu nħallu lil dan il-pajjiż ħafna aħjar milli sibniħ. X'differenza minn din l-amministrazzjoni għall-amministrazzjoni preċedenti bejn din l-ewwel sena ta' dan il-gvern mal-aħħar sena ta' gvern nazzjonalista. Gvern sfiduċjat, mozzjonijiet kontra mozzjonijiet, parlament li aktar ma jiltaqax milli jiltaqa', pantomina fil-budget, pantomina fil-parlament, pantomina barra l-parlament, pantomina fid-dar ċentrali u oħra barra d-dar ċentrali. Għaliex? Mhux biex joħorġu bl-aqwa policies u ideat għal ġid ta' dan il-pajjiż, imma biex jibqgħu igranfati mal-poter. Illum dawn l-istess nies iridu jagħtuna l-lezzjonijiet. Qed jgħidulna insew kollox li għamilnilkom u votawna. It-tweġiba tagħna f'Mejju li ġej hija li le ma nistgħux ninsew kollox għaliex f'Mejju li ġej hija għażla mibnija fuq il-kredibilità u l-kredenzjali li tal-Partit Nazzjonalista falla bil-kbir.